B'investiment ta' €90,000 b'57,000 minnhom ġejjin minn fondi Ewropej, żona li kienet mitluqa llum saret spazju miftuħ għall-familji ż-Żwieten. Ġnien San Girgor Fiż-Żejtun issa għandu gazebo tal-injam li minnha tista' tara veduta miftuħa, pavimentar ġdid u anke terf li jħaddar l-art tal-madwar. Ġnien li se jkun qed iservi ta' spazju għal dawk kollha li jkunu qed ifittxu ftit ħin ta' mistrieħ għall-kwiet. Waqt inawgurazzjoni ta' Ġnien San Girgor, sindku tal-lokal ABELA b'sodisfazzjon qalet li proġetti bħal dawn qed jilħqu l-iskop biex il-komunità jkollha spazji miftuħa. Dik hija l-prijorità tagħna fil-fatt illi nagħtu importanza kbira lil dawn l-ispazji miftuħa għal ġid tal-komunità tagħna u naraw kif nistgħu nisfruttaw partijiet li jkunu mitluqa bħalma kienet propju din l-erja li qegħdin fiha hawnhekk u nutilizzawha biex stajna ħloqna dan il-post rikreattiv biex jitgawda mill-familji, mill-anzjani u mit-tfal fil-lokalità tagħna. Fid-diskors tiegħu is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Pardi spjega l-importanza ta' dawn il-proġetti u kif dan il-ġnien huwa eżempju ċar ta' kif il-Fondi Ewropej qed jaslu għand u għall-benefiċċju tal-komunità. Il-Ministru għall-Gvern Lokali José Herrera sostna kif il-Gvern qed ikun ta' għajnuna l-Kunsilli Lokali biex permezz ta' skemi ta' fondi maħruġa jsiru proġetti fil-komunitajiet. Il-Ministru Herrera semma wkoll kif ir-reġjuni se jkunu qegħdin jgħinu lill-Kunsilli Lokali biex jimplikaw għal skemi ta' finanzjament.